Il-Viċi Prim Ministru Taljan Matteo Salvini ma jċedi xejn u din id-darba sab ruħu f'battibek jaħraq mal-Gvern Olandiż kif is-Sea-Watch 3 li huwa reġistrat propju l-Olanda sfida lill-Italja u daħal eqreb lejn il-port ta' Lampedusa. Fuq Sea-Watch 3 issa hemm 40 immigrant li ilhom abbord mit-12 ta' Ġunju. Sa issa minn fuq il-vapur niżlu 13 mit-53 persuna li oriġinarjament kienu fuq il-bastiment, b'żewġ persuni jitniżlu l-art fl-aħħar sigħat minħabba raġunijiet ta' saħħa. Sa dan it-tant delegazzjoni parlamentari Taljana telet abbord il-vapur biex titkellem għal volontiera tal-għaqda mhux governattiva Sea-Watch. Fil-waqt li l-Gvern Olandiż assuma r-responsabilità dwar il-fatt li l-vapur hu reġistrat f'pajjiżu, qal li dan ma jfissirx li se jkun qed jassumi r-responsabilità tal-immigranti. Fir-reazzjoni tiegħu il-Ministru tal-Intern Taljan Matteo Salvini qal li din mhux se tieqa' hawn mal-Gvern Olandiż u jixtieq jara kif kienet taġixxi l-Olanda li kieku kien hemm vapur Taljan iduru jaqgħad fil-port ta' Rotterdam. U kompla jgħid li min jgħin fit-traffikar tal-persuni ibagħti l-konsegwenzi. Kelliem ta' Sea-Watch 3 qal li s-sitwazzjoni abbord il-vapuri hija waħda ta' disprament hekk kif l-immigranti ilhom 16-il ġurnata jistennew li jitniżlu l-art.